Bnidem uniku li dedika ħajtu għas-servizz tan-nies. Hekk iddeskriva lill-eks Prim Ministru mexxej Laburista Carmenu Mifsud Bonnici ix-xufier personali tiegħu Stephen Grech. Carmenu Mifsud Bonnici ħalla din id-dinja nhar is-Sibt filgħodu fl-għomor ta' 89 sena. Huwa ingħata l-aħħar tislima tnejn fil-Knisja Parrokjali tal-Immakulata Kunċizzjoni fil-Ħamrun. Stephen Grech li għal dawn l-aħħar 9 snin serva bħala xufier personali tal-eks Prim Ministru qal li f'ħajtu Carmenu Mifsud Bonnici kien dejjem iżomm lil ħaddiem u lil batut quddiem għajnejh. Ma dan l-istazzjon Grech qal li Carmenu qatt ma xtaqx karozza lussuża u wisq anqas xufier, madankollu minkejja l-kundizzjoni ta' saħħtu aċċetta. Le qatt ma xtaqx xufier, ma dal-aħħar 9 snin saħħtu bdiet sejra lura. U kont tkellimna u tħalt jien miegħu daw l-ħarġ. Stephen Grech tkellem ukoll dwar il-valur tas-solidarjetà li kien jgħix fil-prattika l-eks Prim Ministru Mifsud Bonnici, mod partikolari ma' dawk l-aktar batuti fis-soċjetà. Dan kien jagħmlu mingħajr daqq ta' trombi. Grech li huwa wkoll is-sindku ta' Marsaxlok qal li anke fl-aħħar snin ta' ħajtu Carmenu baqa' jżomm idejh fuq il-fqir fejn ma baqax passiv quddiem il-ħtiġijiet tal-oħrajn. Morna l-belt, wassaltu l-belt, kienu ġew xi nies kien ġie bniedem. Allu smadu kif medet li l-mara u m'għandix biex nitfeqha. U kien qabad u għamillu ċekk. Ġifieri daqshekk kien jaħsebhom, ġifieri ma kienx jgħid isma' sabu għadalhom. L-eks xufier ta' Carmenu Mifsud Bonnici qal ukoll li l-eks mexxej Laburista ma kienx persuna li jħobb il-pompa u dan intwera wkoll wara mewtu. Huwa żied jgħid li l-avukat Mifsud Bonnici baqa' jqis iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bħala id-dar tiegħu. Dakinhar xtaq imur jivvota, għalli twassalni hemmhekk konna sejri dakinhar konna sejri dialysis ukoll u mar jivvota qabel ma morna, ġifieri. Morna nivvotaw mbagħad ħadni għal-dialysis. Stephen Grech jiftakar ukoll kif quddiem il-problemi u l-marti li kellu f'ħajtu Carmenu Mifsud Bonnici kien idur lejn il-Madonna tal-Karnu u jitloba tgħinu f'mumenti diffiċli.